Iva, l-weight supplement il-commitment tal-gvern li ħajżhom għal dawk l-iktar li intlaqtu mill-pandemija sal-aħħar tas-sena, jiġifieri il-weight supplement li s'issa swiet madwar 450 miljun u għadna għaddejjin noħorġu il-weight supplement għal madwar 80,000 ħaddiem. Dan ħajibqa' sal-aħħar tas-sena. Min-naħa l-oħra, il-miżuri li għadu kif ħabbar il-gvern illi ħafna minnhom se jkunu qegħdin jiġu amministrati mill-Malt Enterprise huwa stmat li bejwet u ieħor se jkunu qed isaħħu l-ekonomija b'2.5%. Tajjeb li ngħidu li bis-saħħa tal-weight supplement, bis-saħħa tal-vouchers li ħarġu s-sena l-oħra, l-ekonomija ma marritx lura b'daqqa ikbar madwar 5% minħabba dak kollu illi sar b'assistenza li ta' il-gvern fil-konfront ta' bil-weight supplement, bil-lajnuna fuq il-kirjiet u bajnuna fuq il-kontijiet tad-dawl u anka bil-vouchers. Allura din is-sena qed nistmaw illi madwar 2.5% tal-ekonomija se tkun qed tiġi imsaħħa permezz ta' dawk l-inċentivi li għadu kif ħabbar il-gvern ta' madwar 20 miljun, permezz tal-vouchers illi se jkunu qed jitħabbru fil-jiem li ġejjin u allura fil-waqt illi nerġgħu nibdew naraw l-attività ġejja għan-normal se nkunu qegħdin ukoll nibqgħu bħala gvern, bħala Malt Enterprise, ngħinu lin-negozju sabiex nibqgħu nipproteġu l-impjiegi. Sentiment tan-negozji x'inhu issa li bdew jiftħu bil-mod il-mod? Ovvjament in-negozju wara li s-sena l-oħra għaddew minn perjodu fejn kellhom jagħlqu u reġgħu fetħu, u mbagħad reġgħu kellhom jagħlqu, id-daqqa ħadd sewwa doppja. Allura nifhem illi bħalissa hemm ċertu kawtela, però ovvjament hemm sentiment ta' pożittività, sentiment ta' fiduċja li din id-darba anke bis-saħħa tal-vaccine rollout illi mexa tajjeb ħafna, mhux se jkollna skossi oħrajn. Ovvjament, is-sitwazzjoni tal-pandemija kif tallimna fl-aħħar xhur ma tistax tgħid fejn se nkunu fi żmien ftit ta' xhur oħra, però s'issa is-sentiment fost in-negozju huwa pożittiv kawtela.